Il-lejla tajba u nilqakom ma' rokna tiegħi tal-ħsibijiet. Il-ħsib tal-lum il-Fond Ġenerali tal-Pulizija. Ok, naf li dan jistema suġġett vera boring, imma nwietkom li jekk tibqgħu tisimgħuni sal-aħħar tar-rokna se tkunu qed tarawni ninża. F'Malta teżisti dil ħaġa jgħidula kontribuzzjoni. Bil-liġi, kull pulizija minn meta jidħol fil-korp sa meta jmut irid iħallas 14 euro f'kontribuzzjoni. Jekk ikun spettur jew renkola irid iħallas aktar. Sakemm għadu fil-korp iħallas darba kull 3 xhur, imbagħad meta jirtira għal bqija ta' ħajtu iħallas darba fis-sena. Ok, qabel ma nkomplu, li tgħidilha kontribuzzjoni diġà hija daħka fil-wieċ. Kontribuzzjoni hija meta nkun qed nisma' qudiesa u jgħaddi s-sagristan bis-sasla u nitfalu ftit cents ġo sasla. Nitfalu kemm irrid u jekk irid nista' ma nitfalu xejn ukoll. Dik kontribuzzjoni, din liġi. Kull pulizija irid iħallasha bil-fors, irid iħallasha mill-paga li jaqbad f'idejh u jekk ma jħallasix ikun qed jagħmel ir-rejat. Issa ikkalkulajnija din u tiġi jfisser li kull pulizija tul ħajtu f'Malta jħallas aktar minn 2000 euro u jekk hu spettur 2800 euro. Li tfisser li kull sena il-korp tal-pulizija idaħħal 120,000 euro minn dil kontribuzzjoni li tfisser 1,200,000 fl-aħħar 10 snin. U kif jgħid mill-akbar kantanti li qatt kellha Malta, il-kbir għadu ġej. Għaliex l-isbaħ biċċa ta' din l-istorja hi li dawn il-flus ħadd ma jafx sar minnhom. Diversi gazzetti fost l-oħrajn l-Orizzont staqsew fejn marru dawn il-flus. U fuq il-programm Newsfeed, l-Ispettur Sandro Camilleri, li huwa wkoll il-President tal-Police Officers Union, qal li staqsa fejn qegħdin. Għal-parti tal-miliet, għal-parti tat-tfal, hija kemm jiswa l-parti. Jekk imut pulizija, xi darba kollha rdu mmutu, il-familja tieħu 1500, 1500 euro. Però tħallas, ġifieri jiena fuq 20 sena irrid funerali, ġifieri jiena biż-żwiemel, bin-nisa jibku, eċetera, eċetera, x'ina. U kemm jiswa l-parti tal-miliet? U kemm jiswew dawn l-attivitajiet? U kemm jiswa l-parti tal-fizzjali? Għax għal dawn. Jiġifieri kull pulizija qed iħallas dak l-ammont ta' flus għal parti ta' tfal tal-miliet u biex meta jmut jagħtuh nofshom għal funeral. U allura l-mistoqsija ovvja tibqa' fejn qegħdin il-bqija tal-flus. Nistaqsu l-Awditur Ġenerali. Il-liġi tgħidlek li kull sena l-Awditur Ġenerali irid jawditja dawk il-flus. Aħna saqsejna lill-korp stess, isma' fl-awditjar fejnu. Għallunna ilu ftit ma jsir, u skoprejna qatt ma sar. Fil-fatt saret mistoqsija parlamentari u ħareġ il-fatt li fil-fond kien hemm 8,000 euro biss. Din li qed taraw hawnhekk hija l-mistoqsija parlamentari li tissema' f'dik il-klipp. 8,000 euro biss fil-fond kollu, il-bqija ħadd ma jafx sar minnhom. Sa dan it-tant, ħafna pulizija qed ikollhom jixtru affarijiet li jridu jużaw fuq ix-xogħol tagħhom minn butom. Jkun l-istess pulizija bil-qmis u l-qalzit u bil-beritta, anke mal-ewwel li tadun tfittxasi għal-beritta, tara fejn marret, għandu jkun hemm studju holistiku, minn issa nistgħu nagħmlu. Ġifieri qed dik il-kamera li għandek hemmhekk quddiemek. Il-kamera xwa personali. Dika kamera li għandhom ipoġġu fuqhom. Dika għamlu għamana, aħna dina xtrajnija personali, ġifieri. Minbutkom. Żgur, 200 euro ġibni għan barra, mhux segret. Ma kemm il-kont tissuġġerixxu biex dik il-kamera twaħluha fuq Dik darba ħadd tiġi, aħna niġġieldu għall-affarijiet bażiċi għadna għal ieħor jew għall-qmis ġifieri jew misaħjar. Għadna qed niġġieldu għall-qmis u għall-siet. Bil-flus li suppost hemm f'dak il-fond, suppost hemm biżejjed biex nixtru qmis u għall-siet ġodda għal kull pulizija għal kull ġurnata tal-ġimgħa. Suppost għandna biex nixtrulhom dik il-kamera li tiswa 200 euro u li bħalissa qed jixtruha minn butom. Suppost għandna biex inħallsulhom l-overtime li kulħadd qed jgħidilhom li m'hemmx minn fejn jitħallas. U lill-Pulizija ta' Paċevil suppost għandna biex nagħmluhom ċinturin kollu gadgets. U jekk huma beħsibhom jagħmlu xejn minn da kollu, għall-inqas nispera li fil-parti tal-miliet li jmiss li tfal tal-Pulizija jġibulhom il-One Direction ikantaw What Makes You Beautiful lill-Kummissarju tal-Pulizija fid-depow tal-Furjana. Qabel ma mmur, għandi ħsieb fuq ir-rokna tal-ġimgħa l-oħra. Wara li l-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq ċogim u Reġina tal-Ingilterra, ħafna ħasbu li Reġina vera tista' teħel fi traffiku. U aħna dil-ġimgħa rajna dan ir-ritratt u allura qed nassumu li Reġina verament rat ir-rokna, verament femet ir-rokna minkejja li r-rokna kienet bil-Malti u ddeċidiet li tiġi Malta biż-żiemel biex żgur ma teħilx fi traffic. Ħafna nies oħrajn wara li raw din ir-rokna kitbu insejt illi ċogim sar ukoll 10 snin ilu taħt gvern ieħor, issa qed titkellem. Ħabib, dan huwa fejn kont jien 10 snin ilu. Kelli 13-il sena kont l-iskola sekondarja u ma kontx fuq programm ta' television, imma dakinhar 10 snin ilu fuq l-istonku tiegħi kelli l-istess ħsibijiet u kieku kont fuq programm ta' television kont ngħid l-istess ħaġa.
U għal dawk li qalulna li ma nħobbux ir-Reġina, mu vera xejn li Reġina inħobbuha ħafna għandna l-maggijiet tagħha xogħol. X'hemm ħażin f'mara illi twildet familjarjali u spiċċat tirrenja fuq pajjiż li m'għandux bżonna u li jħallsilha sempliċiment biex tilbes sabiħ. X'hemm ħażin f'mara li timpjega irġiel li jilbsu ors mejjed fuq rashom biex jiddekorawla l-faċċata tal-palazz. U jekk ma tafux għal li marġiel qed nirreferi, dan huma wħud mill-irġiel li impjegat ir-Reġina. You're beautiful! Beautiful! You're beautiful! It's true. Jien inħobba l-Reġina, inħobba ħafna aktar mill-li taħsbu. U għavolja jiena Malti u meta jilagħbu Malta kontra l-Ingilterra nżomma Malta, l-Reġina nħobba ħafna. U llum nixtieq nagħtikom prova ta' dan. Nixtieq nagħtikom prova ta' kemm jiena inħobb l-Reġina, ta' kemm inżomma viċin qalbi. God save the Queen! Illa tajjeb aktar sibiet il-ġimgħa d-dieħla.